Program Tirum, illum taħt id-direzzjoni ta' Manuel Caruana, l-kru kollu, il-producer tiegħi Erika Gauci. Nispera li kelkom mill-tajjeb għattajtuħ flimkien mal-familja u illum qegħdin rilassati fuq is-sufan issegu il-program tagħna. Nilqgħu magħna lura l-soundman li jkun ta' spiss fil-program tagħna lil Mikael li jerġa' jirritorna minn qed teħilli llum issa jew għax ili xi erba' tiem ma niġijaw jew ma nafx. Nilqgħu lura magħna lil Mikael u nawguraw ukoll happy birthday lil persuna li llum qiegħda tmexxi l-graphics, dak li tella l-ismijiet, li tella r-ritratti, tella l-affarijiet kollha li tkunu tistgħu intom issegu lil Jonathan Abdillah. Happy birthday Jonathan u grazzi ħafna tax-xogħol kollu illi tagħmel ukoll matul il-programm għadu żgħir ta' ġifieri ma. Illum ukoll għandna diversi mistednin għalikom it-telespettaturi kif ukoll kompetizzjonijiet. Fil-fatt se nibdew nitkellmu ma' Chief Coach tagħna Mateus Grasso tagħna aħna bħala residenti fil-programm. Issa wara l-ewwel ta' Jannar forsi jkun iċ-Chief Coach tiegħi. Bil-frostat tkun miegħi la kif inti Mateus. Tajjeb ħafna. Il-milit tajjeb. Welcome back għax għalu li kont nieqsa. Ekku, ritornajna. Kun hawn il-news għaddej. Iva, kulħadd jikkummenta jgħaddi l-kummenti tiegħu. Mela, għaddej periodi ta' avvenimenti, parties, ikliet, Mateus. Kultant, meta tkun f'dawn l-okkażjonijiet, ma tkunx tista' taf tikol, naf jew għal xiex. Ara, tkun normalment ħabba żewġ raġunijiet kbar. Il-moħħ u l-ġisem tgħidli kemm int intelligenti Marelli, fejn tallimt. Għalfejn qed ngħidlek. Għax number one tmur isek. Direttur tagħna għalili. Le. Tmur għalli xi ħaġa qabel simili ma żomm. Anyway, mela, number one, meta inti isek mentalment tgħid isma' jien għandi dak l-staff party u ma nafx tiġrix, għax għal-inqas isu n-nistal ta' tant iġrilhom ħafna jgħidu dakinhar tgħix kemm se niekol jew dakinhar tgħix kemm se nixrob, isek tmur diġà bil-mentalità illi kull ma ħatara ħadd kaxkar. Mela dik diġà isek inti mort fuq siq waħda. Anyway, l-iskop ta' normalment ikun biex tieħu pjaċir. Però mbagħad normalment il-konsegwenzi wara ħafna nies jiddispjaċihom. Għax hemm min jgħidlek ajma għamilt laqqas nofsija ma x'bdejt niddardar mill-ewwel tqallih, forsi kelli mmur id-dar jew matul il-lejl ma stajt norqod xejn buġi ħtaras u dawn l-affarijiet. Allura jekk inti taf li anke ġismek ma jiflaħx għal ċertu ikel u ċertu xorb, normalment tkun tixtieq li ma teġġax tgħaddi mill-istess esperjenzi. Allura llum dak li ħansemmu ċertu affarijiet żgħar jew kbar li nistgħu nagħmlu biex dik ċertu ħsara da żminijiet intaffuha ħafna. Mhux qed nitkellmu fuq l-iżżid ix-xaħam ta' dan li kellu da xorb l-ebda minnu muħajraqak, alright, ġifieri mhux kan nagħmlu l-impossibbli. Però ma tħossokx imbulmata. Li ma tisħitx issjaw il-mument li tajt tara dak nistax x'għamil bidi. Ekku, prosit. U l-ewwel qabel kollox Louise, l-iktar ħaġa banali u bażika li tara li matul il-ġurnata anke meta għandek xi event tkun qed tixrob biżejjed ilma. Għalfejn. Għax meta bdejt tixrob l-alkoħol fil-għaxija, jien ngħidu li huwa fil-għaxija, l-alkoħol jisraqlek minn dak l-ilma illi inti għandek f'ġismek. Issa, jekk inti diġà biex taxxaq kont dehydrated, iġifieri biex taxxaq inti f'ġismek diġà ma kellekx. Eżattament, allura iktar ħadħossok debboli, fjakka, forsi għajjena, forsi sturduta, għaw l-esperjenza tiegħek tkun diġà bdiet sejra lura. Dik number one. Number two. L-ilma importanti dejjem, mhux f'dawn l-okkażjonijiet. Eżattament. U hawnhekk mod partikolari. Iktar, prosit. Number two, hemm din mentalità speċjalment fin-nisa, Louise, ma nafx ġiex għamilta inti wkoll. Illi tajt jiena biex il-libsa toqgħod li sew, biex daqqi tibqa' ċatta. Nilbes panċira. Dik waħda bedda. Però li jagħmlu ħafna drabi wkoll hija li ma jiklu xejn matul il-ġurnata. Dik kont se ngħidlek ġieli, anke tkun bdieta pereżempju jekk inti allowed jien naf tieħu ftit karboidrati f'nofsinhar u ftit protein, mela ħadd ma nieħux il-karboidrati f'nofsinhar. Biex fil-għaxija nkun nista' nieħu żewġ tazzin bejt oħra. U dik diġà tkun aħjar milli x'jagħmlu l-maġġoranza. Il-maġġoranza avolja fil-għaxija jkunu ħerġin jixorbu, Louise. Matul il-ġurnata ma jiklu xejn. Allura x'jiġri? Meta inti bdejt tixrob,
kif forsi kulħadd jaf, l-alkohol jipproduċi ċertu għaċtu, jagħmellek il-ħsara fl-istonku. Issa, inti diġà għandek ċertu għaċtu għax ma kilx matul il-ġurnata. Żid miegħu l-għaċtu l-alkohol u nista' ngħidlek jiena dak il-miskin stonku li għandek, apparti li ħadkun qed tistordi iktar malajr u jieħdu iktar malajr ix-xorb, anka ħajkollok ċertu uġieħ normalment li ma tieħux pjaċir bih xejn matul dik il-lejla. Issa di vera interessanti. Hemm kunċett ieħor. Ma mhix ġid illi inti ma tkun kil xejn. Assolutament le, jekk ħirġa tixrob, u hawnhekk di vera importanti issa, jekk min-naħa l-oħra ħirġa tikol biss u taf li mhux ħadd tixrob, illi inti matul il-ġurnata toqgħod ħafifa, ħabboġġu għajek, ħatejnek. Għax imbagħad inti wasal ħirix tgħid isma' jiena matul il-ġurnata ftit li xejn kilt. Mela l-lejla jekk kan ikol xi buffet. Nista' bażikament. Sambit mis-se tagħmel. Ekku. Mela hemm distinzjoni bejn ħirġa drinks u ħirġa biex niekol. Hemm baħar jaqsam. Jekk ħirġa drinks is importanti ħafna anka ġifieri għas-safety ta' dak li jkun li tkun miegħu inti li tiekol matul il-ġurnata, kruċjali. Kunċett ieħor Luis, meta ħammorru daw il-parties fejn hemm ħafna ħelu, jew affarijiet ta' zokkor, ġifieri anke cocktails, tajjeb il-ħelu m'hemmx għalfejn jkun bil-fors fil-plattina u kejkijiet, tajjeb. Inti meta kilt ċertu zokkor, ħajollilek il-livell ta' zokkor fid-demm. X'jiġri? Bħal ballun tal-basketball. Ġifieri kien ġibu eżempju ta' pleje tal-basketball. Ħajwaddab il-ballun fil-oli, iktar ma jwadbu fil-oli, iktar ħajħu tiżbita bil-kbir imbagħad. Ġismek ħajamel l-istess. Iktar m'għandek livell ta' zokkor fid-demm, iktar ħajħu tiżbita kbira. U dak se jwassal. Ħajwaslek biex ġismek ma li ħadd tiżbita. Ftit tal-ħin wara ta' forsi nitkellmu fuq bej kwarta u nofsija wara ġifieri li inti qed tillaħwa kemm kilt ħelu, erġgħid fjakkajt. Tejt is-santa, kemm kien dak li kell kollu jinxġara. Għax jiġri fil-ġisem dak. Jiġri huwa meta jistabad dal-livell ta' zokkor fid-demm kif qed ngħidu u jerġa' jgħidlek isma' kul. Issa, jekk inti quddiemek reġa' għandek it-zokkor, ħadd terġa' taqqa fl-istess pattern. U nerġgħu imbagħad tara kemm erġajt xrob, tara kemm erġajt kil, tajma l-istonku, eċċetera. X'jista' jkun li nagħmlu aħjar mela? Jekk taf li ħatmur f'post fejn ħajkun hemm ħafna ħelu, idealment jew waqt dak l-avveniment, jekk hu possibbli, jew qabel eżatt tiekol xi ħaġa illi mhijiex magħmula mill-ħelu. Mela pereżempju magħmula minn proteini. Ngħidu aħna jien naf rix niekol biċċa laħam. Kilt selid mid-dar. Jien naf hemm ħafna idejat, ħadd xi cheese platter. Għalfejn. Għax dan il-protein, protein x'inhu, Luis? Protein huwa ingredient. Anzi huwa nutrient, skużani, illi nsibu fl-ikel. Illi da jiġi minn laħam abjad, jew laħam aħmar, jew anke minn dawn l-affarijiet bħal ġobon, ħalib, eċetera. Bajt, m'hawnx bħalek. Meta ħan ikun smawh, ħajjejna wkoll fil-ġlieda kontra l-ħsara li ġib miegħu l-alkohol. Mela fost il-ħsara, meta tma' ġisem issa qed ngħidu mhux mal-moħħ, li jagħmellek l-alkohol Luis huwa li jisraqlek anke minn dak it-toning li inti għandek. Mela, jekk inti ġimgħa wara l-oħra, din sibu anke f'min, eżempju, joħroġ u jsir patata fil-weekend. Jgħidlek minn mindu bdejt l-alkohol, nagħmel kemm nagħmel exercise, qed narani qed nidher l-istess, isu ma sarx nagħmel progress. Malli jaqtaw l-alkohol, anke hemmhekk jibdew jaraw differenza kbira. X'jagħmel eżatt l-alkohol? Jisraqlek minn dak it-toning illi inti tkun rabbejt. Mela tkun qed tagħmel ċertu exercises, nisa u rġiel ta' ġifieri, u dak l-alkohol literalment jisraqlek numru sostanzjali minn dak il-progress li inti tkun għamilt. Allura, li kelli ġej mill-protein, ħajjejn l-ġismek biex kemm jista' jkun ma jħallix l-alkohol jisraqlu t-toning. Allura dak vantaġġ ieħor li niklu qabel. Allura qed nibdew naqdu l-puzzle. Mela ħoj, jiena jekk ħieġa nieħu drinks u kilt qabel, idealment niekol xi ħaġa ta' proteini. Ħalli anke jekk jiena ħirġa niekol, apparti li stonkum lejtu biex ma nistordix mill-ewwel, ukoll qed ngħin lit-toning biex jiena nibqa' nżommu kemm jista' jkun. Proteini li għandu bżonn. Mill-ikel, m'hawnx bħalek. Raġuni oħra ħansemma tal-aħħar ġi vera importanti, Luis. Il-kunċett illi inti tara li qed torqod biżejjed. Issa, meta ħirġin nixorbu, ħafna nies jgħidulek, bil-lejl ma tantx irqad sew. Jew ħin kollu matul il-lejl. Ħin kollu pereżempju mur nagħmel pipi, ġi oħra tajba. Jew inkella il-ħin kollu buġieħ ta' ras ma stajt norqod assolutament xejn. Sfortunatament dak li ħajamillek l-alkohol. Jiġifieri inti l-għada ara li b'xi mod ħad ikkumpensa. Inkella dal-perjodu ħadd gost ġurnata, ikkilta ta' wara nisħet il-moment li qomt fil-ħodu. U kif tikkumpensa? Tikkumpensa l-aħjar billi mqar torqod ftit wara nofsinhar dawk it-tliet ijiem li ġejjin. Ġifieri ħafna min nies li forsi l-lum qed jarawna qegħdin bix-shutdown jew holidays, eċetera. Ta' min tisraq, ngħidu hekk, ma fil-verità tkun qed tinvesti.
sija wara nofsinhar, kull jum għal 3 ijiem wara lejl imkisser. Għax dak għajnek biex dak jisew id-dejn, eżatt, dak id-dejn li għandek inti mas-sodda tirkupraħ. Semmejt it-sokkor u semmejna l-alkohol. Kemm huma kontradittorji meta inti tuħu l-ħelu u tixrob fl-istess ħin, semmejna li għandek tuħu l-proteini u tkun kil tikla biex ix-xorb biex l-alkohol ma jattakkalekx il-muskoli tnaqqas mill-ħsara. Imma l-ħelu mal-alkohol, xi ħsara jagħmel il-ġisem? Ara, isek għandek żewġ bombi, it-sokkor u l-alkohol. Żewġ hekk nistgħu ngħidu hekk valeni illi fi kwantitajiet kbar ħajamlu ħafna ħsara. Mhux essaġ valenu, forsi mhux it-terminu tajjeb li użajt għax valeni tieħu ftit u tmut. Imma l-alkohol tieħu ftit mhux ħajivvalenak. Imma anka min pereżempju jispiċċa jneħħi, jurik il-ġisem illi jisma' ara l-alkohol kemm jagħmel ħsara biex ġelek tneħħi, jew wara t-sokkor kemm jagħmel ħsara biex meta tikkun smaħ tikber b'ċertu pis fenomenali, iżżomm ċertu ilma, u mbagħad jibda jikkawża problemi ta' diabete u affarijiet relatati wkoll. Iġifieri, jekk speċjalment nikkun smaħu flimkien. Momentarjament dak il-ħin jagħmlu ħsara. Momentarjament iktar qisu qed ngħidu l-alkohol li jagħmel ħsara, forsi fuq moħħok kif jirraġuna mill-ħelu. Però fit-tul ta' żmien, sfortunatament, Louise, għalhekk anke ħafna nies forsi ma tantx jagħtu każ, għalhekk ma tantx qishom itellaw il-handbrake mill-ewwel, għax biex it-sokkor jibda jara ċertu ħsara qisu viżwali tgħid il-laħwi nax jien nagħmel, irid iż-żmien. Ara l-alkohol isu jekk inti pereżempju ħadd u bdejt tistordi mill-ewwel tgħid ma jaqbilx miegħek. Ħanieqaf. Ma sokkor, tila bil-mod il-mod, imma f'daqqa waħda ngħidu ara naqra minn size 12 qed nilbes size 16 u 18. Mateus, nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna il-fessit tajba, ovvjament il-komplament, is-sena tajba lilek u l-familja kollha. Aħna niltaqgħu issa s-sena d-dieħla 2019 hekk il-bambin irid. Mela aħna ser nieqfu issa għal teleshopping, inkunu magħkom eżatt wara ser ikonna magħna lil Maxine Part, se nitkellmu dwar il-video ġdid tagħha Thunder, ser ikonna l-Peppi Azzopardi, miegħu se nitkellmu dwar l-istrina illi saret il-bieraħ, insomma ħafna aktar mis-sidnin minn hawn u ftit ieħor ibqgħu magħna.